Persuni li jkunu iridu jirtiraw se nagħtuhom iċ-ċans li jkunu jistgħu jibqgħu jalmu s-sena tagħhom u jieħdu kumpens tek waqt li jieħdu l-pensjoni. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela meta indirizza l-Konferenza Nazzjonali ta' Property Malta. F'din il-konferenza ġie ppreżentat rapport li jiffoka fuq 3 temi li skont il-Prim Ministru jaqblu mal-prijoritajiet tal-Gvern dawn huma l-kwalità fis-settur tal-kostruzzjoni, viżjoni strateġika u tnaqqis tal-iskariġ fuq in-nies u l-effetti negattivi li jista' jġib miegħu l-iżvilupp. Il-Prim Ministru irrimarka mill-ġdid l-importanza tal-ekonomija li twassal għal kwalità u għalhekk ir-riformi li beda jimplementa il-Gvern fosthom fil-qasam tal-kostruzzjoni. Hawnhekk semma l-introduzzjoni ta' liċenzji għal kuntratturi u anke l-introduzzjoni ta' skill card. Il-Prim Ministru tem jirrimarka li biex pajjiżna iwettaq b'suċċess il-qabża għal kwalità iridu industrija tal-bini differenti minn dik tal-lum b'ħiliet aktar avvanzati fost oħrajn.